Ash, kelb iswed tar-razza pitbull li sa ftit tal-jimilu lanqas kien jiflaħ jimxi, iżda lillum qed jingħata mħabba bla qis mill-ħaddiema tal-Animal Welfare f'Ħal Farruġ fejn qed jistenna familja biex tadottah. Il-kelb Mans ta' madwar 4 snin instab abbandunat f'ħalqur minn nhar it-tnejn u bħal f'ħafna każijiet kienu nies li raw mitlu kważi bla ħajja illi ċemplu u rrappurtaw. Id-direttur tal-Animal Welfare Noel Montebello fisser l-istat imweri li nstab fih dan il-kelb li kien mejjed bil-ġuħ bil-kustilji mqabżin il-barra. Għandu body score baxxa ħafna, ġifieri meta wieħed jgħid body score ifisser li ikun malnourished il-kelb, ġifieri ma tantx ikun ħaekel. U fil-fatt sibni abbandunat dak intellawh l-isptar aħna tal-annimali fejn hemmhekk jiġi ċċekkjat il-kelb u mbagħad jgħaddi għandna u mbagħad jibda proċess ta' recovery fejn mbagħad anke nippruvaw naddottawh. Ash huwa biss wieħed minn bosta klieb li nstabu abbandunati fl-aħħar ġimagħtejn. Fil-fatt, fejn sa ftit tal-ġranet ilu kienu medja ta' 5 klieb fil-ġimgħa li kienu jinġabru mill-Animal Welfare, minn meta daħlet fis-seħħ il-liġi li permezz tagħha klieb ma jistgħux jinżammu maqfula b'ċinek jew bi ktajjen ma' post permanenti għal jiem sħaħ, dawn telgħu għal medja ta' 15. Ġifieri f'ġimagħtejn biss, in-numru ta' klieb abbandunati tripla. Kif spjegat Nevis Borġ Kaligari. Dan ifisser li ovvjament ara kemm kien hawn klieb li forsi kienu qed jinżammu fuq ċinga u li dak li jkun minflok ma refa responsabilità biex il-kelb ikun qed jgħix aħjar ma rax il-ħarsien tal-kelb imma qabatu qatalu ċinga. Appellat biex jekk hemm xi ħadd li jaf ta' minnu dan il-kelb jitkellem għaliex jekk ma jsirx hekk l-abbużi jibqgħu jiżdiedu bil-konsegwenza li jbagħtu l-klieb. Ash kien laki li nstab anzi iktar minnu tard wisq għax il-kundizzjoni li qiegħed fiha nieqpan belħa kif għadna nsibu dal-istat tal-klieb għaliex anke tħares lej rasu u li pitbull li nafuh kelb li huwa robust għadam waħdu, però rridu nibdew nitkellmu. Bħalissa fl-Animal Welfare hemm l-50 kelb u kelba li qed jistennew familja li tħobbhom. U għal dasant l-appell dejjem jibqa' biex min irid kelb minflok jixtrih jadottah.